Filwaqt li xi partijiet tad-dinja diġà bdew is-sena ġdida, aħna ninsabu ftit sigħat biż-żbogħ milli insellmu l-2019 u nilqgħu l-2020. Għaldaqstant il-lejla mhux biss tmiem ta' sena, iżda anke wkoll tmiem ta' deċenju. Bħal kull sena l-Maltin jiċċelebraw b'mod differenti. Ħafna mistennija jinġabru għaċ-ċelebrazzjoni pubbliċi li f'dawn l-aħħar snin bdew jittellaw fil-Belt Valletta. Oħrajn iqqattaw dawn l-aħħar sigħat f'ristoranti u lukandi jew f'xi parti f'xi stabbiliment ta' divertiment. Ma jonqsux ukoll parties privati fir-residenzi ta' xi ħbieb jew qraba. Iżda għal ħafna oħrajn dan il-lejl se jkun wieħed ta' xogħol, ħaddiema fil-qasam tas-saħħa, tal-ospitalità u l-catering, pulizija, membri tal-armata u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Għal dawn tal-aħħar it-tama ili dan il-lejl ma jkunx wieħed impenjattiv minħabba inċidenti. Għalhekk intennu l-appell biex kulħadd igawdi l-festi b'mod sigur u jiftakar li għandu min qed jistennih lura d-dar.